Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħuti fil-bidu ta' din il-ġurnata jekk intaqajna hawnhekk f'jum il-mulej biex niltaqgħu ma' Ġesu. Nħallu kollox warajna, ikklerjaw ftit il-moħħ tagħna biex f'din il-laqgħa ta' Ġesu niltaqgħu mal-kelma tiegħu, nisimgħu il-kelma u koll nirċifuh fl-Ewkaristija. Bitħejja għal din l-Ewkaristija llum se tkun sufraġġju għar-Ruħ Lusi sammut ejjew fi-skit ta' qalbna nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' dan il-Missier li tant iħobbna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-klib u bil-għamil u billi ħallejt id-dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla, pin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qalb tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier, ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fina nitolbuk il-fidi, it-tama u l-imħabba u għamil li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jissoqilna dak li twiedna. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktib ta' bint Sirak. Il-mulej mħallef u ma jħares lejn l-uċuħ. Ma joqgħodx ħares lejn wiġġ dak li jkun b'dannu tal-fqir u jagħti widen għat-talba tal-makus. Ma jalaqx widnejh għat-talba bil-ħniena tal-iltin jew tal-armla li tikbi xortija. Min jaqdi bil-qalb mill-qalb lill-Alla jintlaqa' u t-talba tiegħu titla' mola sħab. It-talba tal-lum li tinfet is-sħab u ma toqgħodx bikwieta qabel tasal qrib il-mulej u ma tiqafx qabel ma l-għoli jagħti widen u jagħti raġun lill-ġusti u jagħmel ħaq. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej, tifhiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom. Midwejaq kollha tagħhom jeħlishom. Ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Qrib il-mulej li dawk qalbhom maqsuma, jgħin il dawk b'ruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jistken fih ma jkollux jipatti. Ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz,
Demmi ġam xerret b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm magħrufa għalija kuruna tal-ġustizzja li biha f'dan il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust u mhux lili biss imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Fl-ewwel difisa tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini, jalla ma jkunx madud kontrihom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem, Amen. Il-kelma tal-mulej. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti, kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu. U Alla niżżik ħajr li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żinja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas lej xhur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema. Ma beda jħabbat fuq sidru jgħid u Alla ħenna għalija għax jiena midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux li ieħor niżel id-dar iġġustifikat għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej talim tal-Evanġelu nitnatfu midnu bidna. Il-Vanġelu tal-lum u l-liturġija tal-lum tkompli ma' żewġ tieħdut li għaddew. Ħanamlu nfakkarkom naqra. Dejjem qed ikellimna fuq it-talb sallu, l-importanza tat-talb u kif għandna nitolbu. 15 ilu kellna l-Vanġelu tal-10 imġidmin u tkellimna u rajna kif wieħed biss mill-10 li kien barrani irnexxielu jidħol f'relazzjoni ma' Ġesu għax aħna edna illi t-talb mhuwiex titlob biex tirċievi imma huwa relazzjoni. U dan mar lura iltaqa' ma' Ġesu tkellem miegħu l-uniku wieħed minn 9. L-oħrajn xi ħadu dak li kellhom bżonn insew il-Ġesu. Il-ħadd li għadda irrakkontajna parabola oħra Ġesu jirrakkontana parabola oħra tal-imħallef inġust. U din il-mara kif baqgħet tippersisti alla volja taf li hu inġust biex tirċivi l-ġustizzja u rċivieta, l-insistenza tat-talb. Il-liturġija tal-kelma tal-lum
Sallu jgħallimna kif nitolbu. U jtina żewġ personaġġi. Se qabel ma nibda ngħid xi kelma fuq il-ħsieb fuq il-Vanġelu nixtieq jiena qed jien min minnhom jiena minn dawn it-tnejn. Għandna il-Fariżew li kien bniedem tal-liġi, kien jisma' l-Qudies il-Ħadd huma kienu jmorru s-sibt, kien jagħmel l-obbligi kollha li tgħidlu l-Knisja, iħallas xi ħaġa tal-karità. U li ieħor pubblikan bħalma kien San Mattew li kien jiġbor it-taxxi kien jħsiebu forsi fil-business, ma kienx jiffrekwenta l-Knisja. It-tnejn imorru jitolbu. U Ġesu jgħidilna ħanarġa' naqbad ma' dak li qed fil-ħdud l-oħra. Wieħed jirnexxielu jidħol f'relazzjoni ma' Alla u jkun iġġustifikat u ieħor le. Issa ħanaraw il-Vanġelu xi fisser għalina. U jien l-ewwel ħaġa li għamilt qed jien minn dawn it-tnejn. Taħt liema kategorija ta' dawn naqa' taħt il-Fariżew jew taħt il-Pubblikan. U jinsib li kultant naqgħu taħt il-Fariżew. Ħalli naraw kif jitlob il-Fariżew. Il-Fariżew tala għallu mulej jiena attenti kollox hu. Għax din importanti. Mhux Alla hu. Jiena minix midneb, jiena nħallas nagħmel b'migri, jiena mmur il-Qudies il-Ħadd, jiena hekk kollox jiena. Mhux hu jitbaxxa quddiem Alla, iniżżel lil Alla livell tiegħu. Diġà li nagħmlu aħna ta' fil-ħajja tagħna ta'. Mulej jiena saċerdot, isma' ħej tajt ħajti għalejk, isma' jiena mqaddes kuljum, nitlob kuljum, immur il-Knisja, naqdi l-poplu tiegħek, qis li tagħtini u tieħu ħsiebi. Mhux jiena, jien l-importanti mhux Alla, u l-Alla qed nipprova nniżlu mi jaf kemm nagħmluha din aħna. Mulej jien issa li niġi l-Qudies kuljum, li nitqarbem kuljum, li nmur nhar taħt il-Knisja, qis l-ewwel żball li jagħmel dan il-Fariżew u kultant nagħmlu aħna wkoll. It-tieni kif tista' tfaħħar lil Alla u tikkalpesta lil uliedu. Jien minix bħal dak, jien minix bħal dik, jien ma nagħmilx hekk, jien ma mpaċpaċċ hekk, jien ma kif tista' tħobb lil Alla u tikkalpesta lil uliedu. Dan hekk għamel, dan kien l-iżbal kbir. Għax hu poġġa lilu fiċ-ċentru tal-ħajja tiegħu. Il-Pubblikan li kien midneb x'kellu mar quddiem Ġesu b'ruħu, b'ġismu u b'qalbu miftuħa. Il-qalb tal-Fariżew kienet magħluqa mimlija biha innifsu. Alla ma setax jidħol fiha, Alla ma setax jaħdem fiha. Il-Pubblikan għallu jien midneb, għallu nixtieq nkun aħjar, mhux jirnexxieli, aħfirli. U bħalli ħabbat fuq sidru aħfirli. Mhux niżel il-Alla, u niżel quddiem Alla u milja ruħu. Għallu int biss tista' tenni, int biss tista' salvani. Qegħdin taraw x'lezzjonijiet tina Luqa b'din il-parabola kif għandu jkun it-talb tagħna. Kif jiena għandi bħala anke saċerdot nirrifletti kif irid ikun it-talb tiegħi. Wieħed jipprova jiġġustifika lilu nnifsu, il-Fariżew jipprova jiġġustifika lilu nnifsu. Mhux iħalli lil Alla jiġġustifika. Ġustifikazzjoni hija l-maħfra tal-li Ġesu jaħfirlek. Jien Ġesu tittaħfirli għax jiena bniedem tajjeb. Il-Fariżew Ġesu tittaħfirli għax jiena għandi bżonn il-maħfra tiegħek. U Ġesu jgħidilna lill-Pubblikan li hu midneb li forsi mhux dejjem jimxi mal-liġijiet tal-Knisja jiġi maħfur qabilna. Jiġi maħfur qabilna. Kif qedtilkom wieħed qalbu miftuħa Ġesu jista' jaħdem f'dik il-qalb u li ieħor mimli beħ innifsu. Issa żewġ affarijiet ħa nitgħallmu għall-ħajja tagħna. Jekk jiena anke fil-ħajja ta' kuljum impoġġi lili fiċ-ċentru ma jistax ikolli relazzjonijiet ma' dawk ta' madwari, anke fil-familja. Kemm jew fuq ix-xogħol
jew ma' sħabna. Jien kollox, jien nikmanda, tmur f'ċertu postijiet jgħidulek il dak ma tistax tkellmu tax dak u biss jeżisti. It-talb m'hemmx relazzjoni, l-istess jiġrilna ma' Alla. Jekk m'hemmx relazzjoni fuq livell soċjali mal-mara ma' tfal, għax int biss, tiegħek biss tajjeb, laqas jista' jkun hemm relazzjoni ma' Alla. It-talb huwa relazzjoni u din rridu nifhmuha. X'inhi r-relazzjoni tiegħi ma' wliedi, ma' marti, fuq il-post tax-xogħol. Nagħti spazju l ħadd ieħor, qalbi miftuħa l ħadd ieħor. Jew jien għandi t-torri tiegħi bil-katnazz magħluq hemmhekk, dak ara tmissu. Il-post tax-xogħol, dik il-biċċa xogħol tiegħi ara tmissli xi ħaġa. Id-dar dik tiegħi ara tmissli xi ħaġa. U noħolqu dawn in-nuqqas ta' relazzjonijiet. It-talb huwa mixja ma' Ġesu. U dan li jagħmel it-tieni punt. Aħna rridu nimxu ma' Ġesu, ma nitlobx biex naqla, imma nitlob li Ġesu jimxi miegħi u jien nimxi miegħu. U hemmhekk issir ir-relazzjoni. Mela dan huwa importanti ħafna ta' it-talb huwa relazzjoni tagħna ma' Alla. Li mhux noħroġ minn dak il-bib din tal-ħadd l-għadda. Isni ħallast għamilt id-dmejr smajt qudies għal-ħadd issa minn dik il-parapett il-barra ngħix kif irrid. Dak li hu ta' Ċesari, dak li hu tal-lat. Jiena mbagħad barra ta' Ċesari. Jekk jien ma' Peppu jew ma' Peppa u għalhekk u ma jaqbilx mal-Knisja, jien ma' Peppu xorta nibqa' għal volja ma jaqbilx mal-Knisja. Issa jew insara jew maħniex, niddeċiedu. Is-sinċerità jeżiskuti, li nkunu sinċiri magħna nfusna u ma' Alla. Ew nitolbu l-Ġesu jtina din il-grazzja tal-li it-talb tagħna jkun fuq livell ta' relazzjoni ma' Alla. Mulej dan li għandi bżonn, jiena midneb minix xi qaddis, kollha kemm aħna għandna bżonn. Ma naqtawx qalbni jekk niżbaljaw, issa jiena qed nippritka, forsi hemm barra tarawni nieħu xi żball fatali kbir. Bħalkom nista' niżbaljaj, ma niġġudikawx il-ħadd ieħor. Jiena jekk il-mulej ma jżommx idejh fuq ta' kuljum xi ftira nagħmilhu. Għax aħna bnedmej. Jiġifieri laqqas li niżbaljaw m'għandu jaqtalna qalbna ta' jeżiskuti. L-importanti li b'umiltà ninżlu quddiem Ġesu mulej hawn jiena. Ġesu dak li jara ta' kemm int sinċiru kemm int umli. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa ħalli flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Fil-kredu aħna ngħidu fiex nemmnu ta' ġi nippruvaw nifhmu x'qed ngħidu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissen mill-Missier qabel kull żmien. Alla veru minn Alla veru. Alla veru minn Alla veru. Imnissen u mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmi u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh fi 3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi x'jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salb għatihom ma jkollix tmiem l-Ispiritu Sant mulej li jagħti l-ħajja. Ġej mill-Missier u mill-Iben u meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u li tkellem fuqhom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma'mudija waħda, l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U jeżis fi spiritu ta' umiltà bħal pubblikan fit-tempju nersqu lejn Alla missierna u nitolbu ħeħenna għalina u jisalvana fil-waqt li ntennu u ngħidu mulej ħenna l-poplu tiegħek.
tolbu għas-saċerdoti biex juru ħniena u modrija meta ħutom li jiġu jitolbu maħfra fis-sagrament tal-qrar nitolbu. Tolbu għal-bnedmin kollha biex fil-waqt li jimpenjaw ruhom ħalli jtejbu l-qagħda tagħhom fid-dinja jiftakru li mingħajrek l-isforzi tagħhom ma jwasslu kien nitolbu. Tolbu għal dawk li jistħu jew jibżgħu jersqu lejn is-sakramenti biex isibu min jgħinhom jiskopru l-ħniena tiegħek f'ħajjithom nitolbu. Għalina mġburina hawnhekk f'dan is-santwarju dedikat il-Madonna biex inwarbu minn kull gburija u ma nibbażawx il-fidi tagħna fuq l-osservazzjoni tal-liġi biss u tad-drawiet nitolbu. U Alla, int ma tagħmilx il-preferenzi bejn il-bnedmin u tagħtina ċ-ċertezza li jittalb tal-lum li tasal quddiemek. Ħares nitolbuk lejna li jinġbarna hawnhekk bħal pubblikan niedem u għatina li nħossu l-ħlewwa tal-ħniena tiegħek biex insibu s-salvazzjoni f'ismek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jisalta għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejdejn l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek biex is-servizz tagħna ikun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Siedna. Mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Nizzuħħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xira ta' sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku. Fik aħna ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem dajjef tagħna, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjemt il-Ġesu mill-imwiet. U bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-Għid. Għalhekk irroddulek ħajr u flimkien mal-anġli nxantru l-kobor tiegħek waqt li bla jeden tennulek u ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Smawitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smawiet. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smawiet.
Għaddejs tas-sewint mulej li jistħoqlok it-tifħid tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti il-ħajja kollox tqaddis u tibqa' tiġbor poplu għalik biex mitluħ ix-xems senżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek. Miċċu kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li feħinata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajr. Birek qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla ħaj l-kalċi, reġaradlek il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu wixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikum u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tiegħek tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien wit-tloħ tiegħu glorjuż fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw fit-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħajju għaddejs. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek ara fija l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha inti rrid tarġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna niser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, nkunu nitlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħek, nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Tolbuk li ju jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex ikunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-Apostlu u l-Martri glorjużi tiegħek u mill-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Ilqa bit-tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jinti ritta tinġabar madwarek. Għadel mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek b'mod partikulari li nitolbu għar-ruħ Lucy Sammut. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Siedna li bih nittamaw li bih inti tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Ikun li trid inti fis-sema ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, nħalilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx neħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimula dal-in trid fija, li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Jien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjawk u Ġesu ta' kemm tħobbna. Nirringrazzjawk tal-li għallimtna nitolbu. Tina l-umiltà fit-talb tagħna. Tina illi verament niftħu qalbna. U qalbna ma tkunx mimlija bina nfusna biex inti tidħol fil-qalb tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem Nitolbuk mlejli s-sagramenti tijek jatuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qoddim niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħġbijat bi Kristu Sidna. Nawguralkom li kolkom ġurnata tajba. Fl-aħħar se ngħidu 3 Ave Marijiet ma' saċerdot għaliex nixtiequ nitolbu għal bżonnijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom. Ħafna nies jgħidulna jitolbu għalina, walakin ġorru dmir hekk li nitolbu għal xulxin. Wara tkun tistgħu tidħlu anke fil-kappella għal ftit mument ta' talb fiskiet, intom ħerġin hemm littra tas-santwarju kemm tiġbruha l-bullettin għaliex nhar is-sibt li ġej huwa jum speċjali, il-qaddisin kollha. Il-quddies ikun bħal ta' nhar ta' xogħol imma ħanżidu waħda fil-11:15. Bħallum ġimgħa mbagħad niċċelebraw lejt tal-imwiet. Flimkien ngħidu 3 Ave Marijiet lill-Madonna. Slima lik Marija, bil-grazzja int mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Aqlanna grazzja noħorġu minna mingħajr ħtija. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla. Nawguralkom il-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Sitta Rosarju, o helwa, o pija, assema, mexxina, omtana Marija. Flimkien, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.